L-esperjenza li se ngħaddu ngawdu flimkien din is-sena hija xhieda ta' nazzjon li minkejja li huwa żgħir huwa demokratikament b'saħħtu u konfidenti fl-irwol li għandu mhux biss fuq livell Ewropej imma wkoll globalment. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat meta f'Kastilja laqa l-korp diplomatiku għal bdil tal-awguri tas-sena l-ġdida. Dr. Muscat qal li s-sena 2018 sterġa' tkun sena oħra ta' sfida u eċitanti kemm għal Malta kif ukoll internazzjonalment. Wara l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, Malta se terġa' tkun fiċ-ċentru fuq livell Ewropew u globali, hekk kif il-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Il-Prim Ministru fisser kif il-Belt Valletta se tkun ċentru ta' attivitajiet u kreattività bis-sem tat-talent lokali u Ewropej. Iżda mhux biss. F'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet se niċċelebraw il-valuri tal-progress, is-solidarjetà u l-bidla pożittiva fis-soċjetà, żied il-Prim Ministru. Tkellem ukoll dwar il-konflitti madwar id-dinja u fisser kif ma jistax ikun hemm paċi vera fid-dinja jekk ma jkunx hemm paċi fil-Mediterran. Paċi li tista' tkun possibbli biss jekk ikun hemm stabilità fil-Lvant Nofsani. Il-Prim Ministru qal li l-iżviluppi fil-konflitti tal-Iżrael u l-Palestina huma inkwetanti. Tkellem ukoll dwar realtajiet oħra inkwetanti, fosthom dwar it-traffikar tal-persuni, realtajiet li jfakruna fir-responsabiltajiet li aħna nġorru għal futur aħjar. In-Nunzju Apostoliku Alessandro De Rico li tkellem fisem il-korp diplomatiku kellu kliem pożittiv dwar Malta. Fosthom innota b'mod pożittiv is-suċċessi ekonomiċi li qed jagħmel pajjiżna, bl-ekonomija Maltija dejjem qiegħda tikber. Hawn il-Prim Ministru fisser kif fl-2018 Malta se tkompli miexja fid-direzzjoni tajba u l-ekonomija Maltija se tkompli tikber. Il-korp diplomatiku ltaqa' wkoll mal-President tar-Repubblika Mer Luis Coleiro Prega hija tkellmet dwar is-suċċessi li għamel pajjiżna din is-sena. Tkellmet ukoll dwar realtajiet oħrajn fosthom l-immigrazzjoni u l-konflitti madwar id-dinja. Il-korp diplomatiku ltaqa' wkoll mal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista bid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Chris Cardona tkellem dwar is-suċċessi li qed tagħmel Malta. Tkellem dwar il-Commonwealth u l-ambaxxati li għandha Malta f'diversi pajjiżi. Ambaxxati li permezz tagħhom trid tkompli tibni relazzjonijiet, tidentifika opportunitajiet u ssaħħaħ ir-reputazzjoni ta' Malta madwar id-dinja.